Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli saħqet li jekk il-pipeline tal-idroġenu ma jmaterjalizzax, Malta tibqa' marbuta ma' użu ta' sorsi oħra li ħamġu iżjed l-ambjent. Kien b'dan il-mod li bdiet wieġeb lil ġurnalisti il-Ministru Dalli brabta mal-ħtieġa li pajjiżna jkollu pipeline tal-idroġenu. Malta fil-fatt kisbet deroga mill-Unjoni Ewropea biex il-pipeline propost mill-Gvern Malti jkun rikonoxxut bħala proġett ta' interess komuni għall-Ewropa. Dan il-proġett qed jiġi ridisinjat biex mill-pipeline ma jgħaddix biss il-gas tal-LNG, iżda eventwalment l-idroġenu. Qed isiru wkoll studji biex il-proġett ikun konformi mal-politika Ewropea tal-Green Deal li tindirizza l-isfidi tat-tibdil fil-klima. L-istudji mistennew ukoll jitfgħu dawl fuq l-ispejjeż marbuta ma' trasport u l-produzzjoni tal-idroġenu tip ta' gas li huwa nadif iżjed mill-LNG. Dawn l-istudji huma importanti wkoll għal finanzjament mill-Unjoni Ewropea. Bil-Ministru Dalli tajt li Malta ma tistax ma jkollix dan il-pipeline biex l-ekonomija f'pajjiżna ma tkomplix tiġġenera ħafna iżjed emissjonijiet bl-operat tagħha. Il-hydrogen hija waħda mis-sorsi ta' enerġija li fuq livell Ewropew qiegħed ikun promoss biex verament niddekarbonizzaw l-ekonomija tagħna. U ma jistax ikun li aħna bħala pajjiż nispiċċaw maqtwajn il-barra mill-opportunità li nkunu nistgħu nittappjaw dak is-sors. Il-Ministru għall-Enerġija qalet li l-Gvern irid jimxi f'direzzjoni ta' użu ta' enerġija rinnovabbli u iżjed nadifa parti li tħabbar il-proġett tat-tieni interconnector. Dr. Dalli qalet li tissemmew ċifri inkorretti ta' ħlas ta' 100 miljun euro lil Electrogas f'każ li pajjiżna jeqleb għall-idroġenu. Sostniet li l-pipeline tal-gas suppjanat li jkun ikkummissjonat tal-2028 u li jservina l 35 sena. Irremarkat li l-impjanti tal-enerġija li għandu pajjiżna bħalissa jservuna l 18 il-sena. Il-Ministru aċċennat fuq li pajjiżna jkun lest tal-użu ta' enerġija ġenerat mill-idroġenu, is-sors ġdid li jħammeġ ferm inqas mill-gas LNG. Ir-realtà li jekk ma jkunx dal-pipeline nibqgħu noħorġu ħafna iktar flus kull sena. Jiena nippreferi ninvesti f'hydrogen ready pipeline li l-pajjiż jaqilgħu mill-infrastruttura eżistenti u li jmexxi lil dan il-pajjiż il-bogħod mill-fossil fuels. Għaliex jekk mhux se jsir ser nibqgħu marbutin sfortunatament mal-fossil fuels. Meta għandna impenn mal-Green Deal Ewropew, meta għandna impenn li niddekarbonizzaw l-ekonomija tagħna u pajjiż żgħir li huwa maqlugħ mill-kumplament tal-Unjoni Ewropea għaliex aħna gżira il-bogħod minn mainland Europe, għandu jkollu is-sorsi biex verament inkunu nistgħu nittappjaw f'enerġija alternattiva u enerġija nadifa.